għalfejn jiena daqshekk favur l-abort, favur l-għażla. Li anka kieku dak persuna. Għaliex. L-ewwel qed hemm żewġ raġunijiet, hemm ir-raġuni soċjali u hemm ir-raġuni morali. Ir-raġuni soċjali naħseb xrobtu wisq. X'bdaqa waħda ġejt blank. Ir-raġuni soċjali hija. Ġib l-istretta waħda mill-friġ. Ir-raġuni Ir-raġuni soċjali hija għaliex fl-aħħar mill-aħħar fil-pajjiżi fejn mhuwiex legali l-abort isir brata iktar għolja minn pajjiżi fejn l-abort isir. Mela sakemm qed nitkellmu jien u int ukoll, sakemm fit 3 sigħat kemm satej jew 3 sigħat ħajmut ara jekk satej nagħmluha kull siegħa. Kull siegħa ħajmutu 7 nisa minn abort mhux safe. Ġifieri dik għalija hija jekk qed nitkellmu b'mod globali. Temmen li dawk persuni li fis-sens li jekk inti temmen li il-fetu persuna, ir-risposta hija ovvjament mela oret tmutu 7 mhux safe, imma 400 oħrajn li tmutu. Imma m'intix qed issalvhom għax l-iktar numri għoljien u miljoni ta' daw il-miljoni li jissemmew ta' aborti li jisiru fil-pajjiżi fejn l-abort huwa illegali. Jiġifieri għandek iktar minn 60% tal-abort isir f'pajjiż fejn hemm restrizzjonijiet, mhux daw is-7. Restrizzjonijiet iktar ovvjament li jkunu pereżempju legali għal biex insalva ħajja biss pereżempju, jew legali biex dan. Li huma fil-pajjiżi Afrikani, Sudamerikani, anke xi pajjiżi fl-Asja, eċetera. Jiġifieri inti fil-verità u fl-Ewropa ukoll fil-pajjiż fejn mhux legali li huwa Malta biss, issa llum il-ġurnata l-abort xorta tisir. U daw is-7 fejn li qed imutu fis-sija ġeneralment ġu daw pajjiżi mhux żviluppati. So it's a different discussion. It's a different discussion. Tipo dawn naħseb hemm minnhom li jmutu għax ikollhom l-influenza. Għaliex ovvjament le fis-sens li il-healthcare tant tkun fqir fejn ikunu li jmutu b'ħafna affarijiet li aħna imma għax ukoll għax l-abort ma jsirx ovvjament hawnhekk fejn issib nies li jkunu tqalu ma jkunux jafu li huma tqal għax ovvjament is-servizzi tas-saħħa huma differenti, eccetera. Imma l-punt huwa dan, il-punt huwa li jekk inti temmen li dik hija persuna, il-mod kif tiġġielet li l-abort jonqos jew ma jsirx mhuwiex bil-liġi. Il-liġi mhijiex effettiva. Il-liġi mhix qed tnaqqas l-abort għaliex anzi fil-pajjiżi Ewropew kollha u l-Amerika u l-Amerika naqra inqas żviluppati mill-Ewropa fejn jidħol daw l-affarijiet imma. Anyway, il-pajjiżi kollha l-abort naqas. L-abort naqas kemm ilu legali. Di smajta għatteli inti, hemm diżewġ għandi spunt li nixtieq inżid li hija għandek allura isur raġunar ta' Marlin kważi fakin jagħmel sens. Le jagħmel sens ovvja li jagħmel sens. Which to me sounded like a very jien meta bdejt nismagħha bdejt ngħid la dejt tipprova tixtri il-voti ta' min jixtieq l-abort. Ma fl-istess ħin qed tixtri l-voti tal-konservativi and to me it was an irrational. Le, aqqas xejn. Spjegawna x'inhu r-raġunament ta' Ir-raġunament huwa ta' meta jien mhux ħanejdlek x'inhu r-raġunament ta' Marlin għax ma naf minix qiegħda imma x'kien ir-raġunament. Ir-raġunament huwa li inti il-liġi ma twaqqafx l-abort milli jsir. U llum il-ġurnata jekk qed nitkellmu sa punt Malta, huwa ħafna mhux fid-dinja sa Malta ħanifukaw. Illum qegħdin f'sitwazzjoni fejn ovvjament it-titjiriet tal-ajru huma ħafna iktar aċċessibbli maħniex 20 sena ilu fejn biex tmur l-Ingilterra tiġġik xi 400. Illum għandek irajn daw il-kumpaniji li tista' ssifer ħafna iktar malajr, għandek il-pinnoli li tista' tirċevihom bil-posta, għandek so saret ħafna iktar aċċessibbli. U għandek l-informazzjoni available għax għandek l-internet. Mela inti fil-verità ħafna jien ngħidlek il-maġġoranza tal-niesa u Malta jekk iridu jagħmlu abort jafu x'għandhom jagħmlu u jew jekk ma jafux kull ma jridu jagħmlu Google u ma la jisiru jafu. So il-liġi mhix qed twaqqafhom b'dak il-mod. Għalija xorta ma tiġġustifikax. Fis-sens il-liġi ma kienx waqfek milli
kollok binna f'skjaf. Iwa, aħna qegħdin nitkellmu ovvjament f'kuntest fej fil-pajjiżi l-oħra huwa legali. Ma tistax tinsi għax aħna f'did dinja qed ngħixu kieku fl-Ewropa kollha huwa legali jew hemm skjavitu. Hija mod, imma aħna qegħdin ngħixu fl-unika pajjiż fl-Ewropa fejn l-abort huwa illegali u l-pajjiżi l-oħra kollha iridu jgħinuna. Taf xi tinsaqsik, però għax l-ewwel meta l-abort jiġi dekriminalizzat, quando għadha ħansaqsik. Meta l-abort jiġi dekriminalizzat jew jisir legali, ir-rata tal-abort tonqos. Mhux qed ngħid correlation ma' xulxin. Hemm correlation, hemm. Ma jiddependi mill-kuntest. M'hemmx kawżalità jew. Le, jiddependi mill-kuntest. L-abort naqas f'dal-pajjiżi mhux għax sar legali. L-abort naqas f'dal-pajjiżi għaliex dal-pajjiżi investew fl-aċċess għal kontraċettivi. Sexual education as a broad concept. And access to contraception. U daw imorru ma' xulxin għaliex ovvjament huma pajjiżi żviluppati. The question is kif jafu? Għax fis-sens, jekk l-abort illegali, jekk l-abort illegali, kif ħankejlu? Ma jkunu jafu, palma nafu aħna, ġifir qatt ma tista' tkun taf eżatt, imma jkunu jafu minn X'inhu l-istudji li għandhom iħarsu lejhom? Iħarsu il-Guttmacher Institute, il-Lancet, il-WHO, kollha joħorġu ġifieri statistiċi. Issa kif jikkalkulaw eżattament f'dal-pajjiżi għandek varjetà kbira għaliex jiddependi ħafna mill-pajjiż. Pereżempju Malta, anke aħna Malta, aħna ma konna nafu xejn. Safti żminilu kull ma nafu li 60 morru l-Ingilterra. Imma mbagħad ovvjament ikun hemm people on the ground li jibdaw jesperjenzaw u f'dal ħafna pajjiżi jkollok daw il-clinics xorta u jkun hemm daw il-NGOs u nies jaħdmu, allura mbagħad ikunu jafu jibdew. U dawk l-NGOs jiġbru d-data wkoll fis-sens ta' daġi minn Malta. Tagħna jiġbru d-data, tagħna jiġbru d-data, ġifieri pereżempju ta' Malta, ġifieri pereżempju Women on Web li hija waħda mill-providers li jibatu l-pinnoli għaw Malta, jiġbru d-data u jafu kemm batu pinnoli u jiġbru data ta' minn mela l-formula demografika ġifiri daw jafu l-etajiet, il-dak ta' tqala, anka li se għandhom data fuqna, enormi fuq ma. U infatti ippubblikawa fil-British Medical Journal li publikaw li mhux fuq demografija u hekk dik xi ħaġa li ħanistudjaw delwaqt. Ġifieri hija waħda mill-studji li għandi f'moħħi li nagħmel li nġib din id-dejta b'mod anonimu u naraw min qed jagħmel abort, iż-żgħażagħ il-kbar, però għalulna ġifieri pereżempju l-etajiet minn dik l-età sa dik l-età ma qagħdux janalizzawha, m'għandhomx xans. Imma fil-COVID id-dejta li pubblikaw kienet fuq li x-xiri tal-pinno li spara l-fuq. Ġifiri dik kienet pubblikata komparat, mux fuq Malta biss, kien artiklu li ħares lejt minn pajjiżi. Fenomenu dinji. Le, u għef, daw għax ovvjament kullħat bdex il-telemedicine. Għana idea kemm isiru aborti f'Malta? M'għandniex ovvjament statistika, imma sa ftit żmien ilu konna naħsbu biss li huma dawk is-60 people, mhux naħsbu li kienu, kulħadd kien jaf li kienu iktar, imma dawk biss kellna meġer uffiċjali li dawk is-60 persuna kull sena li jitilgħu l-Ingilterra. Għaliex l-Ingilterra huwa l-unika pajjiż li jżomm din l-istatistika ta' minn fejn ikunu ġejjin in-nies li jagħmlu abort. Infatti anke l-Irlanda għalhekk kienu jkunu jafu r-rati għax ħafna minnhom kienu jmorru l-Ingilterra. Però issa mindu għanna l-informazzjoni ta' l-ASN ukoll li hija l-Abortion Support Network li n-nies iċemplu l-ASN biex jgħinuhom, daw anka jiġbru l-istatistika tagħhom u Women on Web u Women Help Women li huma żewġ organizzazzjonijiet li jibatu l-pinnoli hawn Malta jżommu n-numri tagħhom. Allura nikkalkul numri ta' kemm il-pinnoli jibatu sa jekk ħadit ix-xogħol. Le biex naċċertaru mhux numri telefon number. Le, numri. Il-numru ta' pinnoli li jibatu. Ovvjament issa jekk ħadit ix-xogħol ma nistgħux inkunu nafu daw intbatu at that point nafu. U nikkalkulaw li b'xi bej wieħed ieħor b'dawk li jmorru sqallija.
li forsi li ma nafux eżatti kemm huma b'daw il-pinnoli eccetera hija around isu 400 eccetera. Però qatt ma tista' tkun ċert għaliex pereżempju l-Irlanda skoprew li meta kellhom dat tip ta' estimi wara li mbagħad sar legali u fl-ewwel sena qoddew ir-rati propja kienu ħafna biżmerġ minn taħt b'xi għandu kun b'xi 20% kienu minn inqasaw ġifieri rat tagħhom kienet actually iktar għolja mill-li ħasbu. So ma nafux eżatt.